Kif intom? Illum qed nitkellmu fuq it-talb. Tinsewx tafsu like u subscribe. Grazzi li segwuna. Arem il-ktib ta' Bin Sirak. Il-mulej mħallef u ma jħaresx lejn l-uċuħ. Ma joqgħodx ħares lejn weġ dak li jkun b'dannu tal-fqir u jagħti widen għat-talba tal-makus. Ma jalaqx widneħ għat-talba bil-ħnina tal-iltim jew tal-armla li tibki xortija. Min jaqdi mill-qalb lill-Alla jintlaqa u t-talba tiegħu titla' mola sħab. It-talba tal-umli tinfet sħab u ma toqgħodx bi kwieta qabel tasal qrib il-mulej u ma tiqafx qabel ma l-oli jagħti widen u jagħti raġun lill-ġusti u jagħmel ħaqq. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Kull ħin inbierek il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jissimgħu il-fqajrin u jifirħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirithom. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, mid-dwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Irib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Jgħin lil dawk b'ruħhom mifnija. Jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu. Kull min jistken fih ma jkollux jipatti. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Arem it-tinjitra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Għażiż, demmi ġa mxerred b'sagrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabad it-taqbida t-tajba. Temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija emmer fuq għalija il-kuruna tal-ġustizzja. Li bija f'dak il-jum iħallasni l-mulej, li mħallef ġust, u mhux li biss, imma wkoll il-dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Fl-ewwel difiża tiegħi ħadd ma kien miegħi, kulħadd ħallini, jalla ma jkunx magħdud kontrihom. Imma l-mulej waqaf miegħi u tan il-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk insfajt meħlus minn ħalq lill-jum. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħaresni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja, alleluja. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu. U fdalna l-ministeru ta' din il-ħbiberja. Alleluja, alleluja. Arem mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm uħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u kienu jmaqdru l-oħrajn. Ġesu qalilhom din il-parabola. Żewġ irġiel, wieħed Fariżew u ieħor Pubblikan, telgħu fit-tempju biex jitolbu. Il-Fariżew wieqaf talab hekk f'qalbu. U Alla, niżżik ħajr li minix bħal bqija tal-bnedmin, ħallila, inġusti, żienja, jew ukoll bħal dal-Pubblikan. Jiena nsum darbtejn fil-ġimgħa u nħallas l-għexur ta' kull man daħal. Iżda il-Pubblikan bil-wieqfa fil-bogħod anqas biss rid jerfa' għajnejh lejn is-sema, imma beda jħabbat fuq sidru u jgħid: O Alla, ħenna għalija għax jien midneb. Ngħidilkom jien li dan u mhux ieħor niżel id-dar iġġustifikat. Għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Tanu 30 ħadd ta' matul is-sena u l-Evanġelju tal-lum u parabola dwar it-talb u l-umiltà. Kull ma nagħmlu bħala Kattoliċi, bħat-talb, il-qudiesa u l-qari tal-Bibja, suppost aktar jagħmilna umli u nħobbu. Jekk dawn l-affarijiet jagħmluna nħobbu anqas, dak ifisser li hemm xi ħaġa li ma rred żmerġ. Jekk neqdew bil-kelma ta' Alla biex nikkundannaw persuni oħra u aħna nħossuna aħjar, inkunu qed nagħmlu dak li hu Kattoliku b'mod żbaljat. Allura fil-Vanġelu għandna Fariżew, mgħallem tal-liġi ludija, li suppost hu ir-raġel it-tajjeb fl-istorja. Għandna wkoll Pubblikan u fi żmien Ġesu il-Pubblikani kienu korrotti. Dan suppost u ir-raġel il-ħażin. Il-Fariżew jidħol fit-tempju b'wiċċu minn quddiem.
jibda jitlob, imma fil-verità it-talba qed jgħidha biss lilu nnifsu, mhux lil Alla. It-talba iklim biss li bih iħossu sew u dwaru nnifsu. Jgħidlu: Alla, niżżik ħajr li minix bħal bqija tal-bnedmin? Ħallila inġusti żinja, jew ukoll bħal dal-pubblikan? Sempliċement iħossu li huwa aħjar minn kulħadd. U allura din mhux veru hi talba? Il-pubblikan li jaf li hu midneb ukoll jidħol fit-tempju imma jieqaf wara nett. Jitlob: O Alla, ħenna lija għax jien midneb. Din it-talba jum li hu sinċira. Ġisu jgħidilna dan u mhux liħor niżel id-dar iġġustifikat għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. It-talb ifisser li noqogħdu fil-preżenza ta' Alla u nitlu f'relazzjoni miegħu. Niftakru li hu l-mulej u aħna trab. Nitolbuh jaffrilna u għall-bżonnijiet tal-oħrajn. Fit-talb nesperjenzaw li Alla huwa mħabba u li aħna l-maħbuba. Infittxuh waqt li hu jfittixna. Allura ejjew nitolbu bħal pubblikan: Mulej Ġesu Kristu, bin Alla, ikkollok ħnina minni, midneb, midimba. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!